Il-kumpanija bajja dan New Energy hija proprjetarja ta' Solar Systems Limited ilha waqfa aktar minn 20 sena u timpjega 42 ħaddiem. Il-kumpanija timmanifattura solar water heaters għas-suq lokali u anke tesporta f'diversi pajjiżi Ewropej. Primarjament fl-Italja, inna nesporta għol dawn l-aħħar 3 snin, għandna prodott li huma ċertifikati Solar Keymark, ġi prodott huwa kompletament certified biex jiġi mwaħħal f'kwalunkwe pajjiż fl-Unjoni Ewropea. Nista' ngħid ukoll li l-kumpanija tagħna hija ISO certified, l-istandards tagħna huma għoljin. Permezz ta' inċentivi li qed joffri l-Gvern u l-Partit Laburista se jkompli jibni fuqhom aktar nies fi żmien li ġej ser jażdu li jifrankaw u jinvestu f'dawn il-prodotti. Sfortunatament dal-Gvern minkejja anke bil-direttiv tal-Unjoni Ewropea suppost li għandu pjan nazzjonali enerġija m'għandux. Aħna minn ħadd tagħna ilna sejrin fi naħdmu fuq dan il-qasam u perswas li l-nkunu fil-Gvern se nimxu fuq pjan li nkunu fassalna matul iż-żmien. Dan huwa l-bidu tal-proċess li wassal biex ikun manifatturat is-solar water heater minn din il-kumpanija. Waqt żjara fil-kumpanija l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li dell-industrija ser tkompli tikber. U għal il-Partit Laburista jemmel il-prodott Malti u għatajjeb daqs ta' ħaddieħor u innovattiv daqs jew aħjar minn ħaddieħor. Għalhekk għal Joseph Muscat mill-Gvern, il-Partit Laburista se jkun qed jibqa' dejb l-impenn li jintlaħqu l-miri Ewropej 2020. Għalfatt li bħala pajjiż laqna tard u qed inlaħħar fil-klassifika Ewropea kollha. Illum mhux biss strateġija għandna, għandna pjantazzjoni. Ma' pjantazzjoni qed jitwettaq. Il-pjantazzjoni ġi fisseħ fl-ulju tas-sena li għaddiet u xorta għadna fil-ħinet. Fit-tmiem iż-żjara, Mark Bajjada f'isem il-kumpanija ippreżenta tifkira lill-mexxej Laburista Joseph Muscat.